Matul ix-xahar li għadda il-qatt f'pajjiżna baqa' bir-rekord storiku ta' taħt l-1000 persuna skont ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO f'Awwissu kien hemm 922 ruħ jirreġistraw għax-xogħol. Meta wieħed iqabbel ir-rata tal-qatt tax-xahar ta' Awwissu ta' din is-sena mal-istess xahar is-sena li għaddiet, ir-rata tal-qatt niżlet b'520 ruħ. Fil-fatt f'Awwissu għas-sena li għaddiet kien hemm iżjed minn 1400 persuna jirreġistraw. Skont dawn iċ-ċifri tal-NSO fi żmien sena il-qatt niżel f'kull kategorija ta' età, iżda l-aktar li naqas kien fil-kategorija ta' dawk li għandhom 45 sena jew aktar. Fi żmien sena f'din il-kategorija ta' età il-qatt niżel biżjed minn 250 persuna. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li n-numru ta' persuni b'diżabilità qed jirreġistraw għax-xogħol jammonta għal 215 ruħ. Dawn komplew jonqsu wkoll hekk kif fi żmien sena naqsu biżjed minn 50 persuna. Ir-rata tal-qatt f'pajjiżna komplet tonqos minkejja il-pandemija globali u l-isfidi internazzjonali bla preċedent minħabba il-gwerra fl-Ukrajna.